Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka żaret il-widien li fihom infetħu il-ġonna tas-Solidarjetà. Din hi inizjattiva tal-Malta Community Chest Fund bil-kollaborazzjoni tal-Parks u l-Ministeru għall-Ambjent. Fil-ġonna tas-Solidarjetà tħawlu iżjed minn 1200 siġra indiġena Maltija. Is-siġar huma kollha personalizzati permezz ta' plakka li hija abbinata ma' dawk il-benefatturi li fl-istrina 2017 għamlu offerta ta' aktar minn €500. Dawn ivarjaw minn individwi, familji, għaqdiet u anke kumpaniji. Dawn l-imsaġar tas-Solidarjetà huma maħsuba biex jagħtu ħajr lill-benefatturi tal-Malta Community Chest Fund Foundation, iżda fuq kollox biex jikkontribwixxu lejn is-saħħa tal-membri tal-komunitajiet tagħna għax tiżdied l-arja nadifa. Il-ġonna tas-Solidarjetà jinsabu ġewwa Wied Ħesri fis-Siġġiewi, f'Wied il-Kbir, f'Wied is-Sewda u f'Wied iċ-Ċawsli ġewwa ħall-Qormi. Is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Kunsill Lokali offra l-appoġġ tiegħu biex isir dan it-tħawwil ta' 545 siġra f'Wied Ħesri fis-Siġġiewi. Is-Sindku qalet li din hija inizjattiva favur l-ambjent tas-Siġġiewi u l-Kunsill Lokali qed joffri l-għajnuna għal ħarsien ta' dawn is-siġar. Is-Sindku qalet li l-Kunsill Lokali jorganizza diversi attivitajiet matul is-sena ma' entitajiet filantropiċi. Minn barra attivitajiet b'risq il-Malta Community Chest Fund bħalissa jkun għaddej bi preparamenti għal festa Enep li se ssir fis-26 ta' Wissu b'risq id-Dar tal-Providenza.